Wara li ġie ppreżentat l-abbozz tal-liġi mill-Partit Nazzjonalista sabiex jintroduċi id-dritt tal-bniedem għall-ambjent nadif, san u sostenibbli, il-Partit Nazzjonalista ppubblika dokument b'linji gwida ta' xi jfisser dan l-abbozz, dokument bl-isem l-ambjent nagħmluh dritt Malti. It-tema magħżula mill-Partit Nazzjonalista tiffoka fuq l-iskop wara din l-emenda li tagħti lil pajjiżna id-dritt għall-ambjent u li kull Malti wawċi ħaqqu id-dritt li jżomm l-istat responsabbli għad-deċiżjonijiet li jħallu impatt ħażin fuq l-ambjent bl-iskop li jkun hemm anke prevenzjoni ta' deċiżjonijiet mhux favur l-interess pubbliku. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet id-deputat Derin Karabot spjega kif permezz ta' dan id-dokument il-Partit Nazzjonalista jispjega fid-dettall il-liġi proposta kif ukoll l-effetti pożittivi li se ġġib din il-bidla sabiex tgħinu tipproteġi l-ambjent Malti u biex jinħoloq skrutinju aħjar fuq id-deċiżjonijiet ambjentali tal-Gvern. Il-liġi proposta ser tkun qiegħda ddaħħal tliet tibdiliet fundamentali, qegħdin nitkellmu dwar li ħaniftħu d-definizzjoni tal-ambjent li mhux biss tibqa' fil-forma tradizzjonali tagħha, però nagħtuha aspett aktar frisk, modern, għal dak li nifhmu biha llum xi tfisser li huwa l-ambjent. L-ambjent m'għadux biss dik kwistjoni ta' naturali eliqi, huwa dak, però huwa aktar ukoll. Għaliex il-maġġor parti tas-soċjetà Maltija tgħix fil-bliet u l-irħula tagħna. Dawk ukoll huma l-ambjent u dawk ukoll ħaqhom protezzjoni sabiex aħna jkollna livell ta' kwalità aħjar. It-tieni punt li qegħdin inweldu b'dan id-dokument huwa kemm li qegħdin nagħtu l-interess ġuridiku qegħdin nagħtu interess lil kull Malti inkluż l-NGOs sabiex jieħdu azzjoni meta jkun hemm bżonn kontra l-istat. Però t-tieni waħda wkoll li qegħdin introduċu magħha wkoll huwa illi għal dan il-ksur ta' dritt, peress li huwa dritt fundamentali, huwa l-istat ir-regolatur illi huwa responsabbli jekk ikun hemm ksur tal-ambjent. Violazzjoni ta' dritt fundamentali għall-ambjent. U t-tielet pass huwa spjegat hawnhekk huwa li qegħdin inweldu mod ta' infurzar. Kif spjegat Janice u Stanley, qegħdin nitkellmu dwar mhux biss azzjoni preventiva li tilqa' kontra xi ħaġa li għadha ġejja, però anke qed tagħti lodda lil qrati tagħna fir-rigward tar-rimedji. Min-naħa tagħha deputat tal-Partit Nazzjonalista Janice Ketkuti insistiet illi permezz ta' dan id-dokument qed tiġi spjegata mhux biss il-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista dwar dan is-suġġett li dejjem tpoġġa fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista, iżda anke kif dan id-dritt diġà hu stabbilit f'numru ta' pajjiżi u li f'Malta għandna bżonn kbir għalih. Diġà sfortunatament tlifna kemm xejn mill-ambjent naturali sabiħ li dawwarna, għadna fiċ-ċans però li nissalvagwardjaw dak kollu li fadal hemm barra. Jekk jista' jkun nibdew il-bieraħ u mhux illum, però llum il-Partit Nazzjonalista propju b'din il-ħidma li saret dawn is-snin li għaddew, allura jrid jagħti prova ċara li anke mill-oppożizzjoni dan kollu mhux biss qed jaħsbu, mhux biss kienet joħolmu, imma issa anke ġie mwettaq. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Stanley Zammit irrefera għal stħarriġ li sar fl-aħħar jiem illi wera kif aktar minn 70% taż-żgħażagħ Maltin iridu jimirħu l-bot mixtutna sabiex igawdu ambjent aħjar. Dan wara li fl-aħħar snin seħħew diversi atroċitajiet ambjentali f'pajjiżna u ġew meqruda diversi spazji miftuħa. Din l-għodda li qegħdin nippreżentaw permezz ta' dan id-dokument ma teskludix, anzi tixpruna l-azzjonijiet meħtieġa immedjatament fil-qasam tal-ippjanar sabiex jieqfu minnu fih l-atroċitajiet ambjentali illi qed isiru ta' kuljum. Permezz ta' dan id-dritt fundamentali tiżdied it-trasparenza, tiżdied il-parteċipazzjoni u tiżdied l-akkontabilità fil-qasam tal-ippjanar. Dan iwassal għal governanza tajba. F'messaġġ ċar id-deputati tal-Partit Nazzjonalista insistew li din il-proposta mhix proposta partiġjana iżda ser tħalli bidla pożittiva fl-ambjent Malti. U għaldaqstant appellaw lill-Gvern ta' Roberta Bela sabiex jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista meta jittieħed il-vot fil-Parlament sabiex din il-liġi tidħol fis-seħħ u dritt tal-ambjent nadif, san u sostenibbli isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni ta' Malta.